Ir-Reverendu Dr. Charlo Camilleri jirriċerka bosta personaġġi, fosthom poeti bħal Anastasio Kuxkiri u Felician Bezzina. Biss, Charlo jikteb il-poeżiji huwa stess u sissa ġabarhom f'pubblikazzjoni bit-titlu Tatwaġġi. F'din ir-rokna nsiru nafu l-lat aktar kreattiv ta' Charlo permezz tal-poeżiji tiegħu. Patri Charlo Karmelitan, twilit fl-1975, l-iskola primarja għand is-Sorijiet Franġiskani u l-iskola sekondarja mbagħad il-Kulleġġ San Elija għand il-Patrijiet Karmelitani, saħibt fl-Ordni Karmelitan fl-1992. Għamilt il-novizjat tiegħi Pisa l-Italja u mbagħad komplejt l-istudji hawnhekk tiegħi fil-filosofija l-ewwel u l-istorja tal-arti u mbagħad bdejt it-teoloġija fl-Università ta' Malta u wara l-ordinazzjoni ta' djakonat komplejt l-ispeċjalizzazzjoni fit-teoloġija pastorali l-istess fl-Università ta' Malta bil-liċenzjat u wara s-superjuri tiegħi batuni nlesti id-dottorat fil-teoloġija spiritwali imma wkoll f'kors speċjalizzat ta' psikoloġija u spiritualità intiża għall-formazzjoni ta' dawk li jridu jidħlu fl-Ordni Karmelitan u jkomplu għas-saċerdozju, ġifieri għall-formazzjoni, għall-akkumpanjament u l-formazzjoni tagħhom. Pratikament bħalissa jiena lettur fl-Università ta' Malta fil-Fakultà ta' Teoloġija, nagħllem l-oqsma tat-teoloġija spiritwali, id-direzzjoni spiritwali, t-teoloġija tal-ħajja konsagrata u wkoll għal diversi snin kont nagħllem l-ispiritwalità marbuta mal-ġeneru, mat-teorija tal-ġeneru. Awtur ta' diversi kitbiet hawn jien. Il-poeżija jiena nagħmel l-esperjenza tagħha li tinbet fil-qalb, mbagħad tesprimi ruħha fil-moħħ, fil-ħsieb, mbagħad toħroġ bil-kitba permezz tal-idejn u l-pinna fuq il-karta. Għalija hija misteru, ġifieri. Però jiena persuna li nosserva ħafna, nirrifletti ħafna u naħseb minn hemmhekk tibda x-xrara tal-poeżija li tinbet fil-qalb tiegħi u fil-moħħ tiegħi li mbagħad jiena nesprimiha fil-kitba. M'hemm xejn partikulari li ngħid ara din tispirani jew din tqanqal fija il-ħsieb li nikteb poeżija. Le, tista' tkun xi ħaġa mill-iktar affarijiet sempliċi u ordinarji u li wieħed qas jagħti każhom, ġifieri jista' jkun qiegħed insuq pereżempju u nispira ruħi b'xi ħaġa li rajt fit-triq jew minn xi ħsieb. Jew nkella nkun miexi jew nkella nkun qed naħdem, ġifieri m'hemm xejn partikolari ngħid din tispirani. Naħseb jiena li dak li jispirani l-iktar huwa l-fatt ir-riflessjoni u l-osservazzjoni fuq il-proċessi li jgħaddu fil-qalb tagħna u fil-ħajja tagħna aħna u nirrelataw mar-realtà ta' madwarna, aħna u nirrelataw mal-persuni, aħna u nirrelataw mal-ambjent, aħna u nirrelataw magħna nfusna fil-każ tal-bniedem li hemm infalla tal-bniedem li jirrelata ma' Alla. Ġifieri naħseb jiena dak li nkun qed infittex bil-poeżija forsi bla ma naf huwa li tinfetaħ tieqa fuq is-sens tal-ħajja u fuq is-sens tar-realtà li aħna ngħixu u nagħmlu esperjenza tagħha x'kollox huwa misteru. Se nagħżel li naqra poeżija mhux mill-pubblikati, imma poeżija li ktibt fi frar ta' sena ilu, 8 ta' frar ta' sena ilu. U li semmejta Numen Mentis. Min inti li tiġi kull lejl iżżurni fil-ħolm li jinbet mirqat tqilu font, iddur fl-isqaqien tal-ħsibijiet imrekna ġo moħħi għajjien. Toħodni f'merat u ġrajiet mistħajla li tinsiġhom biex tkellimni bisħieħ. U taffi l-uġieħ ta' ruħ li qalbieta abbiss imberraħ bla qies. Tmellis li xuftejja b'subajk li għaddu ħfief fuq ġismi mitruħ iħalluni mdiex u dlonk imriex mistembaħ senqum. Nistħarreġ propju dawn il-proċessi li jiġru fina. Però ma nħobbx noqgħod fuq l-astratt, għandi poeżija astratti ħafna, għandi poeżiji minimalisti ħafna ta' kelma għal kull vers u tispiċċa fix-xejn bil-full stop bil-punta fl-aħħar. Imma wkoll
nieħu biex ngħidlek aspetti li ġejjin konkreti mill-ħajja tagħna ta' kuljum, mill-esperjenza umana ta' kuljum, jien naf in-natura, l-oġġetti li aħna nirrelataw magħhom ta' kuljum, u dawn għalija jsiru biex ngħidlek oġġett materjali jew realtà materjali li ssir simbolika ta' xi ħaġa li hija wisq iktar profonda, wisq iktar għolja. Però iva nammetti li huma l-proċessi ġewwinija tal-bniedem kif ngħixhom jiena għax fuq nista' nitkellem, imma naħseb li l-bniedem id-dinamika tiegħu ta' kull wieħed u waħda minnha bejn wieħed ieħor hija jekk mhix l-istess imma tixxibaħ, u allura id-dinamika tal-proċessi interjuri u ġewwinija li jaħdmu ġewwa fina, ir-riflessjoni fuqha mbagħad taf tkellem persuni oħra, kien hemm persuni jien qatt ma ħassejt li poeta, jiena ippubblikajt l-ewwel ktieb tal-poeżija tiegħi. Nazzarda nsejħilha poeżija, il għaliex Mario Zoppardi, Alla jħafirlu, u Walid Nabħan kellhom okkażjoni jaraw xi kitbiet tiegħi u ħeġġuni biex nippubblika l-poeżiji. Mela ħanaqraw poeżija mill-ktieb Meta r-ruħ tindbil fid-deb, il-poeżija Għada illi tiftaħ dan il-ktieb. Ħajbura ħsibijiet titħarrek mar-riħ f'moħħ infinit ikħal smewwiet. Nixxijat il-mijiet mellisni kif jien wieqaf beruqi fil-qijan merqin. Dvenvin li rwiefen ipespes fis-smieħ tal-kewn li medi qiegħed mistrieħ. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol, lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti u lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università.